Fl-aqrab tal-11 ta' Novembru Malta tingħaqad mal-pajjiżi tal-Commonwealth biex tfakkar il-vittmi taż-żewġ gwerer dinjija. Jum it-tifkira beda jitfakkar f'jum l-armistizzju li ġab fit-tmiemu l-ewwel gwerra f'Novembru tal-1918. Aktar tard, jum l-armistizzju evolva biex jingħata ġieħ lill-vittmi taż-żewġ gwerer. Il-ħadd filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, ir-rettur tal-Konkatedral ta' San Ġwan il-Monsignur Paul Carmel Vella konċelebra quddiesa fija fisser jum it-tifkira bħala jum ta' rat il-ħajr u solennità għal dawk li taw kontribut kruċjali biex sawru l-mixja lejn futur ħieles għall-umanità. Għalli l-istorja tal-gwerra hija storja ta' tbatija li tissimbolizza xewqa l-paċi u l-ġustizzja minn missirijietna u l-qraba tagħhom li taw ħajjithom u sofrew biex jilliberaw lill-oħrajn. Prinċipju li qal mexa wkoll fuq il-prinċep tal-paċi, Ġesu Kristu. U qal li f'dinja mkissra minn konflitti u diviżjonijiet fost il-popli, dan il-jum iġeddet is-sejħa l-ħidma favur valuri li jippromovu l-paċi, ir-rispett u r-rikonċiljazzjoni. Moment spettakolari waqt iċ-ċerimonja kien meta ajruplan King Air tal-Forzi Armati tar fuq il-Monument tal-Gwerra u tajjar mijiet ta' eluf ta' karti ħomor li jissimbolizzaw il-peprin. Din il-fjura li b'kolorita aħmar skur ksiet l-eliq fl-Ewropa fejn ħallew ħajjithom mijiet ta' eluf fil-ġlieda biex il-ġenerazzjonijiet ta' warahom jgħixu fil-libertà. Iċ-ċerimonja komplet il-Florjana quddiem il-Monument tal-Gwerra fejn tpoġġew kuruni mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President Miriam Spiteri de Bono u l-Prim Ministru Roberta Vela, ir-rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonici, membri tal-Korp Diplomatiku waqdiet tal-Veterani tal-Gwerra, rappreżentanti tal-Uffiċjali tal-Pulizija, waqdiet tas-Sigurtà u NGOs bħall-Scouts fost l-oħrajn.